Il-Kunsill Lokali tal-Belt Valletta minflok fetaħ il-leġislatura b'ħidma ffukata fuq ir-residenti u favur il-Belt Kapitali spiċċa mal-ewwel maħkum minn diversi kontroversji u battibekki. Fiċ-ċentru ta' dawn il-kontroversji hemm l-eks sindku laburista Alfred Zammit li issa wara ħafna tkaxkir tas-saqajn ħal ġurament bħala viċi sindku taħt it-tmexxija ta' Olaf Mekej. Reċentament isem Alfred Zammit faċċa kemm il-darba fil-medja kif ma qatx lura milli jikkummenta dwar dak li kien għaddej. U beda mal-ewwel fuq si ħażina mas-sindku preżenti jekk kif lanqas biss attenda ċ-ċerimonja tal-ġurament tal-ħatra. Dan meta fl-aħħar ġimgħat saħaq li Labor ħadem kontrih matul il-kampanja elettorali sabiex ma jerġax jiġi elett bħala sindku tal-Belt. Ma Net News qabel il-laqgħa tal-Kunsill li saret it-tlieta Zammit stess ikkonferma li saru telefonati kontrih mill-qalba taċ-Ċentru Nazzjonali Laburista. Xi ħaġa li ħallit effett kbir fuq wara snin sħaħ jiddedika l-enerġija kollha tiegħu għal-Labor. Kien hemm min fil-Partit Laburista ħadem kontrija u naturalment anki saru telefonati miċ-Ċentru Nazzjonali biex jivvutaw il-kandidat partikolari. Meta jiena informajt il-partit b'dan, jidher li l-President dak iż-żmien kienet ħadet passi, imma ovvjament kien tard wisq. Intant meta tqassmu r-responsabiltajiet ta' kull kunsillier li jifforma parti mill-Kunsill Lokali ġdid tal-Belt Valletta, Alfred Zammit ma ngħata ebda dekasteru, filwaqt li saħansitra tħalla barra mis-sit uffiċjali tal-Kunsill Lokali. Min jieħu ħsieb il-website tal-Kunsill ħalla barra vilment ir-ritratt tiegħi u ismi. Maħna konna qegħdin nistennew viċi sindku biex napdejtjawha bħala viċi sindku. Xort hemm żball, għax jiena elett kunsillier. Nassugura kellu ħadd tiġi update. Qed inwedek li l-website developer huwa informat. Mhux għax għandi bżonn il-pubbliċità. Le ħan updejtjawha bħala viċi. Ma' rispett lejn nies u d-demokrazija. Dan kullu seħ fl-istess ġimgħa li fija sar magħruf li wara 24 sena bil-programm Kalamita, Alfred Zammit issa telaq mis-Super One. Din l-aħbar kienet ilha żmien iddur fiċ-ċriki tan-nies li huma involuti f'dan is-settur iżda issa huwa konfermat li Zammit ħad deċiżjoni finali. Tant il-programm tiegħu se jibda jsir fuq stazzjoni ieħor. L-eks sindku tal-Belt insista li fis-Super One kien hemm nies li ma kinux kuntenti bih u dan mingħajr ma semma ebda ismijiet.